Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li jemmen fil-kapaċità tal-poplu tagħna anke fil-fora Ewropej. Tantu hekk li grazzi għal ħidma tal-Partit Nazzjonalista illum pajjiżna jinsab fil-quċċata tal-post fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grieg meta laqa fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali lill-ewwel Viċi President il-ġdida tal-Parlament Ewropew, il-Maltija u MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola fil-bidu tal-ħidma tagħha fit-tielet l-ola kariga fil-Parlament Ewropew. Illum qed niċċelebraw propju għal darb'oħra din il-viżjoni. Illum għandna tifla Maltija, mara Maltija li hija l-Viċi President tal-Parlament Ewropew. Dan ifisser li mhux biss fuq livell personali inti għandek biex tiftaħar biex tkun gburija, imma aħna l-Maltin, aħna l-nazzjonalisti. Pero aħna il-Maltin u l-Awċin kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqal li l-partit immexxi minnu jemmen lu kulħadd kapaċi jirnexxi u li ħadd m'għandu jibqa' lura. Aħna għandna gburin li għandna Simon Busuttil hemmhekk ukoll fil-Parlament Ewropew, għandna wkoll David Casa bħala Quester fil-Parlament Ewropew. Aħna għandna element kapaċi. Il-Partit Nazzjonalista għandu talent kbir. U allura iva, il-futur tal-Partit Nazzjonalista ikompli ikun futur sabiħ. Minnaħa tagħha Roberta Metsola ringrazzjat lil Bernard Grieg, lil Partit Nazzjonalista u lil poplu Malti u Awċi għall-appoġġ kontinwu li sabet f'dawn is-snin ta' ħidma fil-waqt li tħares il-qudiem għal aktar ħidma bris il-partit u bris il-pajjiż. Huwa ta' sodisfazzjon naħseb għal pajjiżna li tagħmel verament differenza u li nagħmlu ġieħ kemm għall-viżjoni Ewropea li dejjem kellna, imma wkoll għal fatt li nistgħu min din il-kariga u blajnuna ta' kulħadd nistgħu verament inkollna deċiżjonijiet li huma ta' impatt u benefiċċju għal familji Maltin u l-Awċin kollha. Qabel il-laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola ltaqgħet ukoll mas-Segretarju Ġenerali Francis Dimek fil-waqt li ħadet l-okkażjoni issellem u tirringrazzja lill-impjegati tal-partit u ta' Media.Link Communications. Mal-ġurnalisti, l-ewwel Viċi President tal-Parlament Ewropew spjegat li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem u jistinka biex jara li f'pajjiżna jirrenjaw mill-ġdid il-ġustizzja u l-verità. Id-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista minkejja tkasbir kontinwu mill-Gvern Laburista u l-Partit Laburista irnexxielna nilħqu l-ogħla karigi għaliex verament nħobbu lil pajjiżna, għaliex verament ngħixu naħdmu favur il-familji Maltin u Awċin kollha. Sa dan it-tant aktar tard matul il-jum, Roberta Metsola kellha wkoll laqgħa ta' korteżija mal-President tar-Repubblika George Vella.